Waqt programm fuq ix-xandir tal-Istat l-eks President u llum kandidat nazzjonalista Viktor Xerri prova jiġġustifika l-isfreġu li qed jagħmel fil-Baħrija billi fetaħ attakk kontra l-ambjentalisti. Viktor Xerri wasal biex jallega li l-ambjentalisti għandhom interess politiku fil-każ. Ħaġa għax illum daw ma baqalhomx interess, ma li jien irriżenjajt, daw ma baqalhomx interess, tant kienet kwistjoni politika li kienet ibbażata fuq politika u mhux fuq l-iżvilupp. Imma l-ambjentalisti jiġħdu din l-akkuża jitkellmu ma' One News, Estrid Vella u Lino Buġejja. Il-Viktor Xerri għandu sbal. Meta hu reġa' beda x-xogħlijiet il-ġimgħa l-oħra, aħna kommentajna bisħieħ u assolutament mhux veru li aħna ħadna attenzjoni f'dal-każ minħabba li huwa figura politika. Meta bdejna dal-każ aħna laqqas konna nafu ta' min hu l-post. U l-erda tal-Baħrija dan l-aspett inna sejrin bih mhux qabel ma saru il-protesti ġol Baħrija fis-sajf li għadda, imma wis iktar qabel u se nkomplu issa iktar kif wieħed jista' jinnota meta nhar is-Sibt fil-forum li se nagħmlu nhar is-Sibt li ġej fl-10 ta' filgħodu fil-Fenicia Hotel fejn se jipparteċipaw l-qdiet kollha ambjentali jew kważi kollha ambjentali ikunu jistgħu jisimgħu x'qed jiġri fil-Baħrija, x'ġara fil-Baħrija u x'imissu jkun hemm fil-Baħrija. Ġifieri dan din l-allegazzjoni hija wkoll aspett biex tqaraq in-nies. Mitluba tgħid jekk Lorenz Gonzi għandu xi kundanna l-aġir ta' Viktor Xerri, Estrid Vella ddikjarat li dawn l-attakki minn sorsi fil-Partit Nazzjonalista ma jirriflettux tajjeb fuq id-demokrazija u l-libertà tal-espressjoni f'pajjiżna. Jiena nlaqqas jgħaddili minn rasi biex ngħid jew nissuġġerixxi lill Prim Ministru x'għandu jagħmel jew ma jagħmelx. Ngħid biss li 3 snin ta' akkużi infondati minn sorsi qrib il-partit fil-poter ma jirriflettux tajjeb xejn, inti jirriflettu ħażin ħafna fuq l-istat tal-free speech u d-demokrazija tagħna. Issa il-Prim Ministru jaf x'għandu jagħmel u jista' jagħmel liberalment dak li jaħseb li hu xieraq. Fost l-oħrajn Viktor Xerri allega li Estrid Vella u Lino Buġejja bnew proprjetà barra miż-żona tal-iżvilupp minkejja li ma ppreżenta ebda prova waqt il-programm. Iż-żewġ ambjentalisti jiġħdu wkoll din l-akkuża. La mu ġustifikat u laqqas mu veru. Ma tistax ixxebbaħ applikazzjoni talba għal pool id-daqs ta' ġakużi fuq terrazzin li huwa ġol building line li iżjed u iżjed issa anki l-għalqa tagħna daħlet ġol building line ma talba ġo ODZ li huwa skedat li huwa parti minn Natura 2000. Hija nofs tomna raba. Ġifieri daq żewġ plots qishom. Kienet raba, għada raba u qatt ma saret applikazzjoni jew xi pressjoni biex din issir għall-iżvilupp. Mela allura fejn hu l-ħażin jien? Għalfejn wara 41 sena fin-1968 iqajjima issa donnu jritati l-impressjoni li jiena xi spekulatur. Qatt ma sibt fil-karriera tiegħi kollha nies li jinżlu f'dawn il-bassezza. Dan huwa l-aspett il-wiċċ ikraħ u maħmuġ tal-politika li jippruvaw iċċabsu kull min jazzarda jiftaħ ħalqu.